Meta kien intervistat waqt il-podcast ta' Karl Bonaci l-ġimgħa l-ex kap nazzjonalista Simon Busuttil għalli jħobb lill-Laburisti. Inti tobodhom il-Laburisti? Nħobbhom. U għal dan ftit tal-jiem biss wara li f'attività tal-fer estremista nazzjonalista għal il-Partit Laburista jilqa' fih il-kriminali. Fl-istess nifs wara dan l-aħħar kumment, Busuttil qal li l-Partit Laburista għandu bżonn imur fl-oppożizzjoni. Illi l-Partit Laburista għandu bżonn imur fl-oppożizzjoni. L-ex kap nazzjonalista kompla bl-istess retorika tiegħu li baqgħu wkoll magħruf għaliha dik li attakka l-istituzzjonijiet. Għax il-Pulizija u l-Avukat Ġenerali m'għamlux xogħolhom. Il-verità li ngħid jien. Busuttil qal ukoll li l-Prim Ministru għandu jkeċċi lill-ex Prim Ministru Joseph Muscat mill-partit. Mhix akkeċċih bil-partit. F'din l-intervista Busuttil semma wkoll il-Laqda Repubblika u d-deputati tal-Fer Estrema Nazzjonalista. Repubblikan selmilhom nies oħrajn David Kaza, Jason Azzopardi. Simon Busuttil semma wkoll il-kap nazzjonalista Bernard Grech li l-fer estremista spiċċat poġġietu wara konġura kontra Adrian Delija. Għandi relazzjoni tajba ħafna ma' Influenti Simon Busuttil.